Skont sħarriġ ekonomiku li għamel il-gvern stess bejn l-2008 u l-2011, il-paga medja f'pajjiżna naqset b'8.50 euro fil-ġimgħa. Min-naħa l-oħra fiż-żona ewro, il-paga medja mhux tal-li ma naqsitx, tal-li żdiedet b'13.50 euro fil-ġimgħa. Madankollu skont il-Ministru Tonio Fenech, il-pagi f'pajjiżna tjiebu, tant li l-paga medja f'pajjiżna żdiedet b'2000 euro. Madankollu, il-medja tal-pagi f'pajjiżna f'din il-leġislatura xorta żdiedet b'2000 euro. U allura anki il-pagi medji f'pajjiżna tjiebu u komplu żdiedu. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kkonferma li l-qgħad f'pajjiżna żdied għall-aħħar 11-il xahar u issa l-Eurostat uriet li l-qgħad żdied b'1% din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, għall-ewwel il-Ministru Tonio Fenech ċaħad dawn il-fatti. Mhux biss ma żdiedx il-qgħad, imma effettivament ix-xogħol żdied. Iżda ftit minuti wara fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Tonio Fenech ammetta li l-qgħad żdied b'dak li fi kliemu huwa rata marġinali. Veru illi f'dawn l-aħħar ftit xhur marġinalment, tassew marġinalment, kien hemm żieda żgħira fil-qgħad. Il-Ministru Fenech ipprova jiġġustifika din iż-żieda billi jgħid li din hija kawża tal-inċertezza li ġġib elezzjoni ġenerali li wara sena ta' gvern bla maġġoranza u l-itwal kampanja elettorali, fi kliem Tonio Fenech in-nies ma tantx stennew għaliha. Kulħadd jaf illi meta tersaq elezzjoni fittex l-istatistika kollha u dejjem issiba, is-sitt xhur ta' qabel l-elezzjoni kulħadd jibda jistenna. Hija naturali. Darba stennew aktar. Naturali, anzi ma stennewx ħafna.